il-Partit Nazzjonalista ħajaħseb fit-tul, ħajkollu pjana l-pajjiżna, ħajkollu viżjoni ċara, ħajjispjega mhux biss lin-nies illi jifhmu ħafna, imma lil-kull persuna ġewwa dara ħalli jkunu jafu illi kapaċi nippreżentaw gvern alternattiv li verament ikun il-gvern tan-nies. Dan kien il-kliem tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Idren Delija waqt diskussjoni politika fuq il-fosos tal-Floriana waqt il-festi tal-Indipendenza u feluq l-ewwel sena minn meta ġi elett kap tal-partit. Fuq il-fosos tal-Floriana Idren Delija qal li pajjiżna madus sikur u hemm il-ħtieġa li jsir xi ħaġa. Konna l-iktar pajjiż sikur fid-dinja. Konna l-iktar pajjiż kuntent fid-dinja. U llum ġejna pajjiż fejn l-anzjani tagħna jibżew joħorġu minn darhom u tfal tagħna jibżew jiġru fit-toroq tagħna. Il-Partit Nazzjonalista jiggarantixxi li jagħmel pajjiż sikur u li kulħadd ikollu s-serħan tal-moħħ. Il-Partit Nazzjonalista jiggarantixxi li jagħmel pajjiż sikur, safe, iktar b'saħħtu, iktar kuntent, iktar nadif, fejn il-persuna tiġi u tibqa' iċ-ċentru tal-politika tagħna. Fil-Floriana il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem speċjalment fuq il-faqar fuq il-ħtieġa li jkun hemm ħarsien tas-soċjetà Maltija. Idren Delija qal li fl-aqwa żmien il-Gvern Laburista abbanduna r-ruħ soċjali u fil-waqt li n-nies qed joħolqu l-ġid, il-Gvern qed joħloq il-kontra. L-istatistika turi sieda fil-prezzijiet tal-ikel fosthom ikel essenzjali bħal ħobs, sieda fin-numru tal-anzjani u n-nies li qed jgħixu fil-linja tal-faqar u sieda fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel. Huwa qal l-Oppożizzjoni qed tiddefendi demokrazija u libertà tal-espressjoni bir-rikors kostituzzjonali li Adrian Delija fetaħ kontra l-Avukat Ġenerali sabiex jingħata kopja sħiħa tal-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buġejja. Intant, Adrian Delija sostna li l-Partit Nazzjonalista se jħares l-ambjent biex xieraq għax din hija ta' uliet uliedna. Ambjent. X'inhu l-pjaw xi ħadd kapaċi jgħid li x'inhu l-pjan tal-gvern fuq l-ambjent. Naħseb wieħed biesjin li jeqirdu kompletament. Ma jħalli ximqar siġra waħda tħaddar ġa pajjiżna. U jiena mhux se naqaf biss biex nikkritika, imma l-Partit Nazzjonalista mhux se jitlef ġurnata waħda biss fl-Oppożizzjoni ħalli fil-mument opportun imur għand in-nies. U ma jgħidulhomx isma' aħna ħanamlu naħra aħjar ta' jew daw għamlu kollox ħażin ta'. Imma aħna mmorru għand in-nies. U ngħidulhom aħna għandna l-kuraġġ, aħna studjajna, aħna rajna, aħna ma ħalejniex ħin fl-Oppożizzjoni li kapaċi nirukom kif ħanroddulkom pajjiż li ħaddar. Li kapaċi ngħidu li l-ambjent ikun priorità li ma tkunx kontra l-iżvilupp imma jsir settur ekonomiku fih nifsu. Preferenza s-sena minn mindu laħaq kap, Adrian Delija qal il-Partit Nazzjonalista u dak il-partit li biddel il-pajjiż tagħna l-aħjar u dan għamlu billi kien tan-nies. Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jifhem dak li għandhom bżonn in-nies li mhux qed iċċekk fis-sena iżda se jinvesti fin-negozji imma bi pjan li jkun hemm investiment fin-nies u mhux fil-bwied biss. L-indipendenza mhux festa ta' nazzjonalisti iżda festa ta' għaqda ta' twelid ta' nazzjon. Adrian Delija qal li l-Malti għandu jġib quddiem wiċċu fid-dawl ta' dan il-kisbiet li għamilna bħala nazzjon wieħed grazzi għal din il-kisba. Mhijiex festa tan-nazzjonalisti għax twildet Malta fil-21 ta' Settembru tal-1964 twildet Malta bħala nazzjon. Twilidna l-koll Maltin u Għawċin indipendenti u dak il-messaġġ li jrid ikun. Ejja ninsew il-politika tal-firda, ejja ninsew il-politika tal-mibeda u nagħmlu l-politika tal-abbiltà, tar-rappreżentazzjoni tan-nies, ta' dak illi kapaċi nemnu fih. Pjan ta' partit b'saħħtu anki finanzjarjament fuq bażi ta' 10 snin, Adrian Delija qal li mill-aħħar 13-il sena din is-sena kienet l-aktar sena li fiha kien hemm tesseramenti fih dan il-Partit Nazzjonalista u dan huwa pass il-quddiem fih dan il-ħidma tas-sewwa. Ma jistax inkunu kuntenti li ġbarna il-100% ta' dak li kienu u iktar imma rridu naħdmu iktar kuljum. Kbira l-Montanja Robert, nitelawa, twila triġan, nimxuwa. Problemi għanna qoddimna, nelbuwom, b'kuraġġ, b'onestà, b'determinazzjoni, b'konvinzjoni,
għax aħna qed nagħmlu tajjeb, aħna qed nagħmlu sewwa, aħna qed nagħmlu dak illi mhuwiex biss tal-ġitalina imma ta' ġejt verament għal poplu Malti u Għawxi kollu.